Huwa veru tal-missija kif fuq allegata falsifikazzjoni ta' 160 euro jitressaq bidwi l-qorti u minflok għandna li tal-Vitis li senqu 300 miljun euro u qisu xejn mhu xejn. Minflok ir-riżorsi qed jintużaw biex isiru investigazzjonijiet seri qed jinħlew biex jitressqu ċittadini komuni. Da qalu l-avukat David Bonello qudiem il-Maġistrat Estrid Mejgrima meta kien qed jidher għal bidwi ta' 42 sena mill-imġar li beda ddej proġeturi skont il-prosekuzzjoni iċriket li kellhom 8 tiġiġiet ma jaqblux mal-età li għandhom u għalhekk kien qed iqarraq u spiċċa mixli b'falsifikazzjoni. Żewġ uffiċjali li xedu fil-każ ta' Ivan Borġ li huwa bidwi full-time ma qalux kif dan qarraq fuq l-età tat-tiġiġ fejn qed jiġi allegat li l-età tagħhom hija ta' 3 snin u mhux ta' 6 xhur kif jidher fuq iċ-ċertifikat. Borġ kien fi skema li jrabbi tiġiġ ta' razza pura Maltija u bħala kumpens jingħatu 20 euro fis-sena għal kull waħda u spiċċa tressa l-qorti b'ċitazzjoni fuq l-età tat-tiġiġ. Raġel ta' 31 sena nżamm arrestat wara li tressa l-qorti akkużat b'serq ta' madwar 5,000 euro minn banka tal-Lottu f'Bormla, każ li seħħ fil-lejta bejn 18 u 19 ta' Marzu u kien akkużat ukoll li jagħmel ħsara fl-imsemmija proprjetà. L-Ispettur Kert Farrugia u Gabriel Kitcher akkużawh li sar riċediv u li kien qed iġorr sikkina mingħajr permess tal-Kummissarju tal-Pulizija. Ir-raġel wieġeb li mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontri. L-Avukat Noel Bianco qal li f'dan l-istadju mhux se jagħmel talba l-ħelsien mill-arrest u għalhekk inżamm arrestat.